The Sea Room, The Circus u The Jungle, it-temi ta' wħud mill-kmamar li se jilqgħu tfal li jidħlu għall-kura fid-Dipartiment tal-Emergenza. Nhar it-tnejn filgħodu, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern inawgura sala dedikata kompletament għal tfal bejn iż-żmien ta' twelid u 16-il sena li jidħlu l-emerġenza fl-isptar Mater Dei. Is-sala l-ġdida se tgħin biex it-tfal tingħatalhom l-attenzjoni meħtieġa. Fl-istess waqt, is-Segretarju Parlamentari Chris Fern spjega li permezz tagħha se jonqos l-iffullar fl-emerġenza ewlenija. Dan ħajħalli tliet impatti. L-ewwel nisa nagħtu kura ħjar l-itfal tagħna li hija fuq kollox li ħaġa importanti. Imma aktar minn hekk, it-tfal u l-familji tagħhom ħajkollhom aktar spazju fejn jingħataw din il-kura, imma wkoll ħannaqsu dawk is-60 tifel u tifla kuljum li kienu jmorru l-emerġenza li jiffurmaw wieħed minn kull 5 pazjenti li jiġu l-emerġenza u b'hekk ħadkompli tnaqqas l-iffullar mill-emerġenza tal-kbar. Il-ħtieġa li l-isptar ikollu sala ta' dan it-tip kienet ilha tinħass. Dan fl-isfond li kull sena id-Dipartiment tal-Emerġenza jara ma' 22,000 tifel u tifla, ammont li jfisser li l-infermiera u t-tobba jiltaqgħu ma' 60 każ kuljum. Is-sala toffri servizzi bħal kamra għal breastfeeding, kamra biex tinbidel il-ħarqa, kamra fejn jilagħbu u apparat għal kura meħtieġa. Se toffri wkoll is-servizz ta' żewġ konsulenti speċjalizzati fil-qasam ta' tfal. L-infermiera Mary Antoinette Debona fissret kif il-ħidma se tkun waħda iktar iffokata. Differenza hija li qabel kellna kamra waħda li kienet b'diviżorju ta' portiera u ma tantx kellna ħafna fejn naħdmu. Illum il-ġurnata sa dal-aħħar 3 xhur imuvjajna f'dil area fejn għandna 4 kmamar u nistgħu nagħtu kura aħjar lit-tfal. Fl-istess ħin nistgħu nilagħbu magħhom għax it-tfal meta tilab magħhom tieħu iktar dak li trid minn għandhom u tista' tagħti t-treatment li għandhom bżonn.